Il-leġġenda tal-warda li bkiet. Leħen fgat ta' warda bajdanija jista' ma jidwi fil-bot fl-il xitwi u tempestuż. Daqsxejn ta' ħamima bajda bġiewna miksur u mdemmi, tittajr fil-qrib, semet il-karba ta' dik li msejkna warda. Id-dem ta' ċkejkna ħamima tħallat ma' dmuħ tal-warda. Imreda u beżana tgezzu fl-imkien għall-irdoss u sabu l-faraġ u l-kien f'xulxin. Wara lejl qalil b'tuma qarsa ta' ratu xita, jina fittix dik il-warda li bid-ġmil ta' bjudita kienet iżżejjen u taxxa. Qatt ma tidbil jew titlef wieħedha, issa ma sibtix. Bħal donna qebet fis-satra tal-lejl kiefer, flimkien ma' twajba ħamima, ninsitlu ġieħ tagħha u sabrita. Il-mat minn flok passaġġ bi-tliet tiqtar tad-dem. Segwejt mistaġba fommi minn tbuq. Nara siġra ta' wart li roża skur li tbaxxi lajn ta' kull min jitfa' ħarstu fuqha. Fejn kien jammar id-dlam, in-niket, l-uġieħ u l-imrar, issa twildet ħajja ġdida u feġġet it-tama imlewna b'kuluri vibranti, friski u daħkana.